Il-kas ta' l-esplużjoni tal bira nofsenar fil-gargur komple komplika ruħu kif matul il lejl investigaturi is bil-ħidma taħħum sabiex biex jistabilixu l-mottif wara din il-bomba li jezzet l-inħawi tal gargur ftit wara t ta' wara nofsenar. Il-polizija jider li għadhom ridu jikkonfermaw u din il-bomba t mar marrazzet jew jekk effettivament kienx għettin ħadem fl-istess razzet. L-ewwel indikazzjonijiet wrew l-isplużjoni seħħet eżatt kif Kevin Ellul, il-proprjetarju tar kien jiftaħ il-bieba l-ħabta ta' 3 u 5 ta' nofsinhar. Ellu spiċċa rikoverat l-istar kaġunta l feriti li ġarrab. Il-pulizija diġa kelmu l-dan ir-raġel bl istħarriġ mistenni jissokta. F'dan l-istadju l-investigaturi mhu ma jesklutu xejn, inklus it-teżi li possibilment il-bomba kienet qed tinħadem fuq ġewwa tar-razzet li biswitu għandu triq residenzjali. Skont rapporti fil-medja, sorsi fil-korp mux jeskludu li l-bomba setat kienet qed ħadem mil-vitma stess. Il-Magistrat Odri Demikoli għetmeċi l-inkjesta dwar dan il-kas.